Il-festa ta' San Pietru San Pawl, jew kif inhi magħrufa aħjar bħala l-Imnarja, is-sinonima mal-bost attivitajiet tradizzjonali li jittellaw fil-buskett. Għalhekk ma naqasx li l-elementi tradizzjonali kollha li jsawru din il-festa kienu preżenti f'edizzjoni oħra tal-Imnarja. Il-bejjem minn dejjem kienu parti importanti minn din il-festa kulturali Maltija. Ma nqossu koll li din is-sena ittellet il-kompetizzjoni b'diversi bejjem anke kif qegħdin taraw warajja dik illi taraw ukoll is-sem ta' tfal. Kompetizzjonijiet oħra raw il-parteċipazzjoni ta' annimali bħal fnik, slieda, papri u gamiem. Dan apparti li kien hemm ukoll esibizzjoni ta' qatt ta' frott u ħaxix mill-bdiewa lokali. Filwaqt li diversi produtturi servew ikel tradizzjonali Malti. Ma naqsitx ukoll il-melodija ta' mużika tradizzjonali Maltija mhux l-inqas lana iżda wkoll mużika oħra kif warajja bħalissa din issegwu ftit għandna Spirtu Pront. Kif konna preżenti fost il-ħafna li jaslu li qattaw ftit ħin mal-eżis tagħhom f'din il-festa fil-buskett, ma naqasx li ħadna reazzjoni ta' wħud minn dawk preżenti. Hawn spikkaw ir-risposti minn it-tfal u oħrajn ikbar fl-età li żgur jiftakru l-festa tal-Imnarja tiġi ċelebrata forom differenti. Niġu tradizzjoni mill-antik bħat sabiħa bħat speċi, għandna kull sena niġu. Jien inħobb niġi l-Imnarja għax inħobb ħafna il-baqar u l-oġiela. L-Imnarja hija festa tradizzjonali għaw il-bejjem, u l-frott, għaw kollox. Apparti li għeddim fis-siġġiew aħna mis-siġġiew. Għax inħobb l-annimali. Jieklu, jixxalaw u għanna u daħ. Ħabba l-annimali. Ħabba l-annimali wkoll. Għax jien għandi għal-qalbi ħafna l-annimali u nħobb niġi l-Imnarja biex noħroġ ġoring u forsi nirbaħ xi ħaġa. Ħabba l-annimali. Għalfejn niġi żjed biex noħroġ ftit u hawnhekk ikun hawn in-nies, ikun hawn il-għanat bil-Malti qatt ma nismaħħa ftit hawn. Biex nara l-annimali. U inti? L-istess. Għax hemm ħafna annimali.